Id-daq tal-qniepen huwa parti mill-kultura u tradizzjoni tagħna. Kulħadd għandu memorja fil-pjazza tar-Raħal bl-isfond tal-qniepen jidwu fil-madwar. Hekk kif il-ħajja saret iktar diġitali b'ħafna aktar persuni qattaw ħin ġewwa, forsi dak il-ħoss tal-qniepen idoqqu saret xi ħaġa tal-passat. Iżda mhux għal Benni Buġejja, wieħed mill-ftit daqqaqa tal-qniepen li għad fadal f'pajjiżna. Benni beda jdoq il-qniepen meta kellu biss 10 snin. Illum il-ġurnata ilu 50 sena jdoq. Il-ħajra sabiex jibda jdoq il-qniepen ġiet mingħand missieru minħabba l-fatt li hu kien il-parrinu tal-qampjena l-kbira tal-gżira. Il-ħoss tal-qniepen lil Benni dejjem kien jaffaxxinah. Ta' 10 snin Benni kien jitla fuq il-Knisja tal-Gżira flimkien mas-sagristan li għalmu kif idoq u l-liturġija u minn dak iż-żmien sal-lum baqa' l-passatemp tiegħu. Kruta One News tkellem ma' Benni Buġejja fejn spjegalna d-daqq tal-qampjena normali fi Knisja Komuni f'Malta. It-tokki tal-Quddiesa, it-tokki tal-Anġelus fit-8 u f'nofsinhar filwaqt li meta jkun hemm xi festin daqqu l-moti u t-tokki għal-ħabta ta' nofsinhar sabiex juru sinjal differenti mid-daqqa tas-soltu. Spjeganna wkoll kif inħoloq il-grupp ta' intrinomat fost dawk mitħla tal-qniepen ta' Benny's Bell Ringers. Jien ma' żmien għad grupp bl-isem ta' Benny Bell Ringers. Għajna ħafna it-tifel u l-mara biex naqdu għad il-bicċa xogħol. Kien hemm diversi dilettanti li tħajru jieħdlu magħna. Ma ndoqqux f'dik Knisja biss fil-parroċċja ta' Gżira biss aħna le. Fejn kun hemm il-bżonn iċemplunna għandhom fejn bżonn servizz u mmorru ndoqqu anke f'parroċċji oħra. U stqar magħna li r-raġuni li s-servizz li joffru hemm domanda għaliha huwa minħabba l-fatt li fil-festin nies ikunu impenjati fl-armar tal-Knisja, fil-liturġija tal-Knisja u fit-tmexxija tal-festa u ma jkollhomx moħħ joqogħdu jdoqqu l-qniepen ukoll. Il-mara mindu intqajna qabel ma żewġna diġà bdejt rawma fid-daqq tal-qniepen u rrid ċertu interess li tiġi miegħi jiddoq. U konna nitilgħu speċjalment hawnhekk fil-parroċċja, konna niġu hawnhekk u kont noqgħod nallimha d-doq u dam u talmet malaj jiġifieri. Iżżewwiġna, kellna t-tifel u naturalment ommu missier l-om u l-missier idoqqu l-qniepen awtomatikament it-tifel ħjoħroġ dilettant ukoll.